Sen dwar personaċ li naħseb il-kol naqblu li huwa kontroversjali, il-ex-Prim-Ministru Inglis Tony Blair. Il-ktib li jena dwar anglikani li jimxew il mixja għamu l-Pellegrinaċ u daħlu fil-fidi kattolika semmejtu minn Newman sa Blair biex li għetin kopri bħuħet wieħed periodu ta' 200 sena. Minn zmin jumen li twilet fl wieħed sa zminijiet kontemporani, l-era moderna, zmin li qegħdin ngħixu fih. l ewwel tajab il-li Tony Blair, mżewċ il-ċerri, il-li hija persuna li ġeja minn background, minn sfond katoliku. Allura, f'dan il każ għanna bnidem il-li ġi influenzat minn martu, f'dan is sens pożittiv illi meta iż-żewġu baqet e, xorta wahda di pratika il-fidi kattolika taħħa u, -u kien imur maħħa minn zbina liħor kull nartaħat fil-parroċċa illi i kienet tifrekwenta. Dan ifisser illi bler kellu il-vantaċ prinċipali li josserva. L-ebda b'nidem ma jgħamil deċizjoni kbira jekk qabel ma jqisx u jikkalkula iż-żmien dak li jkun se kvista u anke is-sinifikat ta' dak li jkun se jagħmel. Bler nistgħu ngħidu sar Kattoliku bl ta' Martu. Ma neskludix l-influwenza ta' personaggi kbar fl-istorja tal-Anglikaniżmu bħalma huma l-istess Beatu Kardinal John Henry Newman, iktar l-żmienna għax miet fl-1936 l-autur inglis Gilbert Keith Chesterton, maruf bħala The Apostle of Common Sense, u anke per eżempju Alan Hope, u jħet mill-lis li kienu għawżiljari fl-arċi ta' Westminster. Pala prim-ministru, Blair kien minn li jħor jisipruħu prezenti f'xi funzjoni f'Westminster Cathedral, il-Katedral Kattoliku u sede tal of ta' Westminster. Ma ninsewx il-Kardinal Basil George Hume, illi kienu kol uh, jaf personalment lil-Tony Blair, lil-Martu u lil tiju u e li min jaf kem drabi t-kelmu fl-imkien, minn jaf forsi u kol fuq suġġet partikolari bħalma uwa il-fidi kattolika. E minn baħt l-aspet liħor iktar kontroversjali tal-figura ta' Blair, meta kien prim-ministru u kap tal-partijt laburist-anglis. Blair involva ruħu ma' George Bush fil-battalja tal-golf, fil-ġlida tal-golf. U għallura emmek kiseb l-antipatija ta' ħafna miljoni ta' nis, ħafna miljoni ta' inglizi mod partikolari, anke fos loħrajn kattoliċi. Ta' min jiejt għalġiħ tal-istoria li fl-Ingilterra, bħala regola ġenerali, mill-aspet storiku, jiet ħaddet il partit laburista u għal-partijt liktar meqjus pala pro kattoliku jaw tal-in as-ek kien safti t-zminilu, la' li xissa dik il u kol donna edha t tisfuma sfuma fi x-xejn. Għallura, e, kellu kol dan l-ambjent madwaru ta' politiċi fil-partittiju li kienu diġa kattoliċi u li ma' kienu x-jiddej u juru dan. Ma' ninsewx għakam edin neġu fi zminijiet moderni, jibqa dak dakil-fatti li l-Ingilterra għal-ħafna snin kella pala l-knisja stabilita il-knisja anglikana. Allura wieħed ħossu xi ftit skomdu biex juri li huwa Kattoliku meta huwa membru fil-Parlament Ingliż u hemm min saħan sitra jgħid li mhux possibbli tkun politiku fil-Parlament Ingliż u tkun Kattoliku. Dak huwa aspett li jiftaħ apertura kbira għad-diskussjoni. Biex norbot iktar mal-figura ta' Blair, Blair tilef ħafna mill-kredibilità tiegħu meta tkellem favur il-gwerra ġusta meta il-Papa Gianni Paolo tini stess il lumqaddis kien stqar mod publiku li dik tal-raq ma se tkompli kompli is b'dan il-mod. Il-fattu il-li Blair sar kattoliku wara li ħalla minn prim-ministru tal-Ingilterra. Daku kol kompla jajjem sens ta' kontroversja għax kienem minn għal li ju għazel it triq il-ħafifa iġifiri li ma fl-imkien il-politika u il-reliġjon jina min ni għaddi ġudizzju dwar dan, imma jibqa l-fat li e, l-pass li wetta Tony Blair me ta' sar kattoliku fiħin nifsu u pass ta' minni il il li anke izminijiet moderni li jiex fihom, moderni kamuma moderni, xorta iħadnu fihom dak l-element ta' antipatija, ek edha ftak il-sens jisu latent nejdu bl inglis li tinħass sal-lum fi ċirkoli politiċi Ingliżi li ħarsu lejn il-knisa kattolika bajn sospettuza. Il-fat il-li eh, Blair sar kattoliku ifisser e u koll il-li kien qed jamil pass ġgantesk il-għalix pratikament ebda prim-ministru inglis taqablu ma kien għamel dan Il-pass ma kien ħa din id-deċiżjoni u allura mill-aspett storiku għal ħafna nies he -hi made history.